Il-ħadd tal-11 il-ġimgħa matul is-sena, sena ċe. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 7, versi minn 36 sa 50 u kapitlu 8, versi minn 1 sa 3. F'dak iż-żmien, wieħed mill-Fariżej stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u qata l-ikel. Issa fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew. Ġiebet vażett tal-alabastru biż-żejt fuq u marret qadet warajh ħdejn riġlejh, tibki u xarrablu riġlejh bidmuha u tixxuttaħħomlu b'xuxita. Imbagħad bisitlu riġlejh u dilkitomlu bis-żejt fuq. Kif ra'ek il-Fariżew li stiednu qal bejnu bejn ruħu, dan li kien profeta kien ikun jaf min hi u x'mara hi din li qiegħda tmissu, kien ikun jaf għax hi midimba. Imma Ġesu qabad u qallu: Xmun, għandi ħaġa xi ngħidlek. Ejt, Mallem, qallu dak. Tnejn min-nies kellhom id-dejn ma' wieħed li sira fil-flus. Wieħed kellu jagħtih 500 dinar u l-ieħor 50. Min fejn iħallsu dejnhom ma kellhomx. U ħaffrilhom it-tnejn. Min minnhom se jħobbu li żjed? Wieġmu Xmun u qal: Jidher li jien lik dak li ħafirlu li żjed. Ħsibta tajjeb, qallu Ġesu. Imbagħad dar lejn il-mara u qal lil Xmun: Qiegħed tara lil din il-mara? Dħalt għandek u ilma għal riġlejja ma tajtnix. Iżda hi riġlejja xarbithom li bidmuha u xxuttathom li b'xuxita. Bewsa ma tajtnix, iżda hi minn x'ħin daħlet ma waqfitx tbus li riġlejja. Rasi ma dliktilix biż-żejt, imma hi dilkitri li riġlejja biż-żejt fuq. Għalhekk ngħidlek li dnubieta li kienu ħafna inħafrula għax ħabbet ħafna. Imma min jinħafirlu ftit, ftit iħobb. Imbagħad qal lilha: Dnubietek maħfura. Dawk li kienu fuq il-mejda miegħu bdew jgħidu fihom infushom: Dan minu biex jaħfir id-dnubiet ukoll. Iżda hu qal lill-mara: Il-fidi tiegħek salvatek, mur bis-sliem. Wara dan huwa qagħad idur li bliet u l-irħula jippriedka u jxandar l-Evanġelju tas-Saltna ta' Alla. Kellu miegħu 12 u xi nisa li kien fejjaqhom mill-ispirti ħsiena u mill-mart. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala li minnha kienu ħarġu 7 xjaten. Ġwanna mart Ħuża, prokuratur ta' Erodi, Sużanna u ħafna oħrajn li kienu jaqduhom minn ġidhom. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Għaliex Marija avviċinat lil Ġesu u dirkitlu riġlejh bir-riskju li tiġi irridikulata u abbużata mill-oħrajn. L-azzjoni ta' Marija kellha motiv wieħed u wieħed biss, u dan kien l-imħabba li kellha lejn Ġesu u l-gratitudni tagħha lejh għall-maħfra tiegħu. Madankollu hi għamlet xi ħaġa li mara Ludija ma kienet tagħmel qatt fil-pubbliku. Hi ħallet ċara, xarbet saqajn Ġesu bidmuha u dilkitomlu biż-żejt. Kienet użanza għal mara fjum it-tieġ tagħha li tidher b'xara miġbur, u għal mara miż-żewġa li dħol xara fil-pubbliku kien sinjal gravi ta' immodestja. Marija ma kienet moħħa f'ħadd ħlief Ġesu.
hi wkoll għamlet ġest li l-imħabba biss seta' tissuqa biex tagħmlu. Hi ħadet l-aktar ħaġa prezzjuża li kellha, vażett tal-alabastru biż-żejt fuq, u użatu kollu fuq Ġesu. Bi spirtu ta' umiltà u indiema sinċira hi serviet lil Ġesu b'dan il-mod, għax hu kien l-uniku wieħed li jittratta bi ħniena u b'ġentilezza qaddisa. Skont il-parabbola li jumbat jirrakkonta Ġesu lil Xmun, minnu dak li l-aktar ta' min jitħassru? Dak li ma jistax jirċievi l-imħabba, jew dak li ma jistax iħobb? Ġesu jagħmilha ċara li l-imħabba vera toħroġ minn qalb li tesperjenza il-purifikazzjoni tal-indiema u l-maħfra. Mill-attitudni ta' Xmun u ta' Marija naraw kif il-bniedem jew jaċċetta jew jirrifjuta l-ħniena ta' Alla. Xmun li kien jikkonsidra lilu nnifsu bħala Fariżew tajjeb u bniedem ġust ma ħass il-bżonn għall-imħabba u l-ħniena. Fis-supervja tiegħu li ħaseb li jifhem aktar minn Ġesu u baqa' l-bogħod milli jaraf il-bżonn li huwa kellu li jirċievi l-grazzja ta' Alla. U inti, ma min tista' tqabbel l-attitudni tiegħek lejn il-mulej ma dik ta' Marija jew ma dik ta' Xmun? Bliema mod inti turih il-gratitudni tiegħek għal ħniena u l-grazzja tiegħu li jagħtik kontinwament. Mulej, il-grazzja tiegħek hi biżżejjed għalija. Enni nersa għal qrar ta' spiss fejn permezz tas-saċerdot li jirrappreżentak int ittenni lili wkoll l-istess kliem li qed lil Marija. Nubietek maħfura, mur fis-slim. Għażiża Marija, Omm Alla u omna l-koll, int li int mingħajr teba ta' dnub, għallimni ngħix fuq din l-art mingħajr ħtija. Wassalni dejjem għal indiema sinċira u għal qrara tajba u ta' spiss. Amen.